Malta qed taffaċċja kritika ħarxa mill-Partit Popolari Ewropew, il-Partit li tiegħu jifforma parti il-Partit Nazzjonalista talli qed iżżomm soda quddiem konvenzjoni ġdida li tfisser it-tmiem tal-industrija tal-gaming f'pajjiżna. Fl-aħħar sessjoni plenarja b'mod apert, l-Europarlamentari tal-Partit Popolari Ewropew semmew lil Malta u pinġewha f'dawl ħażin. L-Europarlamentari Pollak tal-PPE Bogdan Wenta għalhekk ċerti pajjiżi huma lesti li jirratifikaw il-konvenzjoni, imma ma jistgħux minħabba l-proċeduri interni tal-Unjoni Ewropea u minħabba l-oppożizzjoni politika ta' membru stat wieħed Malta. Dan ma kienx l-uniku wieħed li ma ddejjaqx jidentifika lil pajjiżna bħala l-pajjiż li mhux jaqbel mal-konvenzjoni dwar il-manipulazzjoni tal-kompetizzjonijiet tal-isports. Miegħu ingħaqad l-Ewroparlamentari Irlandiż ukoll mill-PPE Ewropew Sean Kelly li prova jitfa' pressjoni fuq pajjiżna billi talab lill Parlament Ewropew jipprova jadotta din il-konvenzjoni taħt il-Presidenza Maltija tal-Kunsill Ewropew. Din tfisser għajnuna, saħaq Kelly, hija sfida kbira biex naqblu dwarha, imissa bdejna nippruvaw niddiskutuha. Nixtieq nara l-Presidenza Maltija b'mod speċjali taġixxi dwarha. Il-membru parlamentari Ewropew Ċeka Mikaela Sogdrova saħansitra sfidat il-pożizzjoni Maltija meta fis-sessjoni plenarja qalet li tinkweta l-attitudni ta' Malta li qed topponi r-ratifika. Għalhekk talbet lill-Parlament Ewropew b'urġenza biex il-proċess ta' ratifika ma jdumx. L-industrija tal-gaming fl-2015 jikkontribwixxi tal-11% tal-prodott domestiku gross ta' pajjiżna, ħadmet madwar 8,000 persuna u ħallit ma' 700 miljun euro fl-ekonomija fis-sena. Il-konvenzjoni li l-Unjoni Ewropea trid li Malta taqbel magħha ma tħallix lill-operaturi b'liċenzja mill-Malta Gaming Authority joffru s-servizzi tagħhom fi stati membri oħra, għalhekk b'daqqa ta' pinna dawn kollha jkollhom jalqu.